Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Nilqakom għal-live tal-lum. Nibda billi nirringrazzja l-sponsor tagħna Tashmoon Caterers, ġabilna 4 pasti, imma jena waqt li zaqqu kilt waħda minnhom. Nixtieq nirringrazzja lil patrickprince.com ukoll ta' sibulu diversi printers, filaments u affarijiet oħra u 302 Motors li sibuhom Victory Street ħarqormi għall-aqwa karozzi. Mela, il-life tal-lum ma' Kit ellul u kuntattu fu Malta, ellum tajba Kit. Tajba għala. U ħan id-diskutu il-crop circles. Mela, Kit. Restajtilna presentation tal-ostja bħas-soltu. Ija preparajt presentation zaħira, ħan naraw naqra throughout history kif beda dal-fenomenu. Da ovvjament dal-fenomenu huwa relatat ukoll mal-fenomenu UFO, ngħidu hekk. Għax il-fenomenu UFO kif tafu ħafna nies hemm ħafna fenomeni oħra attribwiti miegħu. Per eżempju, kettle mutilations, crop circles, abductions. Poltergeist. Żgur, poltergeist. Daw l-affarijiet kollha ishom ħanajtek ishom jaqgħu taħt il-kategorija UFO. Ġieli daħlu xi rapporti fuq crop circles? Le, u Malta s-saħħa naraw fil-presentation li naf biħjen kien hemm każ wieħed. Jien mort fuq każ ukoll li semmejtlek imma kien spjegabbli? Ma fimni jkunu spjegabbli. Le, ma biex ngħidulhom li jkun. Mhux hekk kultant ikun hemm affarijiet li jkunu spjegabbli ovvjament. Però il-fenomenu crop circles bħala suġġett huwa vast ħafna. Ġifieri mhux sempliċement qegħdin naraw an imprint ġol fields. Sewwa, ġifieri il-crop circles hemm iżjed mill-istampa li qegħdin naraw, biss anke l-istampi, ġifieri aħna narawhom 2D. Imma hekk inti taħseb in 3D u tara l-istampa ħanajtek iktar fuq level 3-dimensional, aħna din naraw isu slice ta' oġġett illi huwa fil-verità huwa 3D imma tħalli imprint ta' 2D. Issa, ħafna nies kienu jaħsbu li dawn huma UFO jillendja u ħafna minn dal-affarijiet. Il-verità ħadd ma jaf x'inhi fil-verità. Però l-fenomenu jidher li huwa ħanajtek ovvjament huwa intelligenti għax in-natura mhix ħatoħloq dan il-designs daqshekk komplessi u nemmen illi kull waħda hemm ħanajtek sinifikat għaliha. Issa kif ħanaraw f'dil presentation apparti dawk illi mhumiex spjegati hemm il-crop circles illi huma spjegati wkoll ovvjament kien hemm każijiet ta' hoaxing u hekk. Forsi tista' tqelleb Mirko. Mela, introduzzjoni żgħira ta' x'inhuma crop circles. Bażikament huma designs li għandhom intricate geometric patterns li tara pereżempju bħal dak li qegħdin naraw huma stampi ħanajtek li huma ħafna elaborati. Insibuhom ġeneralment crops ġeneralment tal-barley, corn jew inkella wheat. Issa xi ħaġa interessanti li ġieli semmejt ukoll li dawn id-designs minn fuq aerial view inti qed tara design perfetta. Imma meta tkun on ground on eye level magħhom tinduna li dawn qegħdin ħanajdulhom impinġin, ħalli nuża l-kelma impinġin, on uneven grounds. Jiġifieri it's not just a flat surface illi inti għamilt imprint qed taraħħa minn fuq għamilta perfetta. Il-biċċa xogħol hija li dawn ġieli kien hemm pereżempju l-art qiegħda diżlivellata.
Allura inti ċirku, per eżempju, jekk tagħmel ċirku inti fil-verità ma tagħmlux ċirku perfett, x'inti għandek dislevel. Jekk taraħ minn fuq dak iċ-ċirku, ħaj jiġi isu ovali jew jiġi deformed ngħidlek. Jiġifieri hemm skola kbira warahom dawn il-crop circles. Xi ħaġa interessanti hija li l-stocks tagħhom it-sok mhuwiex maqsum. Ġal kemm in-nies jaħsbu li huwa maqsum, mhuwiex maqsum. Apparti minn hekk, ħafna minnhom dawn il-crop circles tinduna wkoll. Illi qegħdin il-lejerjati ġifieri tara l-stems qegħdin sejrin naħa u ta' fuqhom sejrin naħa oħra. Ħafna minnhom ikunu mmaljati wkoll issa dan immaġina inti jew jiena u inti tnejn min-nies bħalma ħanaraw iktar il-qudiem. Qegħdin niħħoksjaw da m'għandniex ċans noqogħdu nagħmlu dal-kummedji kollha toqgħod timmaljhom fim tiġranet u xorta qas iġibhom perfetti. Ħafna minnhom dawn id-designs ikunu magħmulin overnight. Sawa ġo fields privati ta' farmers. Diffiċli biex tagħmilhom overnight jien xi ħaġa elaborata, pereżempju bħal dik. Dik hija ta' 2005 jidilli. Kienet Barley Field ġo Wiltshire ta' l-Ingilterra, ġo Wiltshire fejn Stonehenge biex niftehmu. Ejja, hemm ħafna minnhom li jiġu sal-biraħt l-ula stess kien hemm waħda ġdida, pereżempju. L-Ingilterra wkoll. L-Ingilterra wkoll. Però dan il-fenomenu mhux sempliċement l-Ingilterra. Naf li rajt Trump, eżempju rajt waħda s-Sudan. Qedtilha stess. Franza kien hemm każijiet, kien hemm ħafna. Hemm ħafna postijiet insomma l-Ġermanja wkoll, l-Ingilterra ovvjament. Jiġifieri dan mhuwiex fenomenu iżolat li ngħidulu aħna ġo l-Ingilterra biss. Issa bħala qisien ovvjament ivarjaw jew tara pereżempju a simple design jew inkella tara waħda enormi, ġifieri tibda tara aerial view bin-nies ġo fihom, tibda ta' in-nies jidruqshom nemel. Tajt l-assja daqsiex fihom, fimt? Tibda kif il-lossja. Biex tagħmilha biex teħħok sjaħħa hija vera diffiċli. Fil-fatt tara ktiebt ukoll hemmhekk sizes vary from a few feet in diameter to hundreds of feet. Issa, it-teorija jew għall-inqas in-nies x'jaħsbu min qed jikkrehom. Ħafna nies jgħidu li huma relatati mal-fenomenu UFO. Issa ħanaraw għalfejn. Jgħidu li jagħmluhom l-extraterrestrials. Whatever they are. Hemm min jgħid li huma spiritual or mystical forces jew inkella hoaxes. Illum il-ġurnata jeżistu grupp ta' nies jiġifieri li jmorru u joqogħdu jagħmluhom. Jekk tidħol fuq Facebook hemm anke gruppi. Imma nistedinkom taraw ir-ritratti, id-design ma jkunux perfetti bħal huma dawn li aħna nsejħulhom anomalies sewwa. Da xi ħadd qed jipprova jwassal messaġġ. Sewwa min? Jew x'messaġġ hu. Fil-verità ħadd ma jafx messaġġ qed jippruvaw waslu, però il-crop circles qegħdin hemmhekk. Hemm min jgħid pereżempju bħal Steve Bassett jgħid illi id-design tiġi imprinted ġo moħħok u meta tarhom inti kif tajt. Taħloq l-kursita. Isek, le, mbagħad isek tagħmel 1+1 qisu tipo ta' programm ħanajtek. Xi ħaġa żgħira throughout history di interessanti ħafna. L-ewwel każ ta' crop circle li ġrat fis-1600s. Jidher li 1678 eżatt. Fil-fatt dak li tfajt hemmhekk huwa pamphlet antik u dina tirrakkonta storja ta' farmer illi dan qabbad wieħed mill-ħaddiem insomma biex jimmowjalu l-field u dan għallu li ma rridx nagħmilulek insomma kien ħajħallsu ftit u l-farmer għallu nippreferi ngħid ix-xitan jimmowjaħu li ġifieri. Fl-istess ġurnata, fl-istess lejl,
dara il-fil tiegħu qisu nar, qisu dawl qawwi, u fil-għodu qam u sab dan il-field immowjat. Pulit, tant kien pulit, tant kien perfett li ju stess kien qal that no mortal man was able to do the like. Ġifieri U x'kien ġifieri ġast immowli għalu? Immowja ħulu, ġifieri da kif tajdaw ħasadulu il-kelma. Issa, dana mhuwiex fletinjat. Imma dana biex innagħti naqra żgħira throughout history x'każijiet kien hemm relatati ma' dawn il-fields insomma. U mbagħad kien hemm dik l-artwork insomma li kienu pinġew tax-xitan qed jaħsad il-xismu. Xi ħaġa kurjuża kienet illi tant kienu stivati fuq xurxin u l-ġewwa tal-field il-farmer iddeċida li jħallihem kważi mhux ir-rotja kien il-harvest. Ma missowx ma stax iġorru. Fim dak iż-żmien titqis li ma kienx hawn bħallhom dak iż-żmien kien ikollu jinnaf xi ħmar jew xi żiemel jinnaf b'xi karettun illi ma setax iġorru insomma dan il-ġismu dan il-crop. Xi ħaġa oħra fuq history of crop circles. Dan huwa l-ewwel ritratt ta' crop circles. Meħud fil-1966 ġo Tali, ġo l-Awstralja. Kien jisimha Horseshoe Lagoon il-post fejn ġara l-każ. Da l-farmer kien sema xi ħsejjes ishom hissing sounds, isu bħal riħ, u għallira dak iż-żmien kienu jsejħulhom flying saucers. Iddiskrivija bħala 60 piet, fija dawl blu, u sab crop circle, daw it-typical crop circles kif għedin naraw illum, kif għadna naraw illum insomma, li r-reeds kienu mamulin at a clockwise poġġuti kif għedin narawhom illum. U kienu entwined ukoll, ġifieri dik li bdejt insemmi l-ewwel kienu ishom immaljati. Da fil-fatt il-post għadu sallum il-ġurnata meqjus bħala DUFO capital insomma ġo l-Awstralja, ġo Tali. Mela da żiddin l-slide xejjek biex kif ħanqbad ngħid isu mhux dak kollu li naraw fin-natura l-ċirku mal-art huwa magħmul mill-bniedem jew minn xi ħaġa ħanajtek sopranaturali. Da bażikament għal min ma jafx jeżistu dawn il-fairy rings jgħidulhom sewwa, jew inkella jgħidulhom pixie rings ukoll. Ġeneralment ikunu magħmulin minn mushroom illi tikber faqqih jikber f'ċirku tont. Meta kont l-Ingilterra rnexxi li nara waħda meta kont qiegħed Cornwall. Kienet żgħira ma kienx kbira u tarġa' laqqas rajt il-mushrooms, kienu mietu l-mushrooms nixfu ħallew qisu bħal kif ħanaqbad ngħidilhaw isu shadow ħanajtek on the ground insomma. Fatt hemmhekk tfajt xi ritratt jidilli l-ewwel wieħed tisfel. Ġieli rajt in-naċ iduru ikun hemm ċirku f'nofshom. Ikun qegħdin da u ġo dak iċ-ċirku ma jmorrux. Jaqgħu rajta. Eżatt maċ-ċirku mal-lajn. Riċenti kien hemm każ beda jiġri fuq YouTube u hekk ta' daw in-naċ iduru. Fenomenu normali. Dak fenomenu normali li rajt Trump insejt ngħidlek biex ninkluduha. Il-naċ għadu hekk f'ċirku tont, ġifieri ma għadux iduru bħal dak li tgħid inti, ġust għadu hekk ċirku tont. Ġust għadu ċirku tont. Min jaf. Stramba l-ħaġa wkoll. Min jaf, ma naħsibx li xi ħaġa sopranaturali laqqas ta' però. Hemm kull hemm spjegazzjoni għaliha. Jgħidu lil baqar iż-żwiemel, in-naċ, daw ikollhom isu bħal boxla ġo moħħhom. Issa labra magħmula fis-sens naturali. Hija naturali ġo l-moħħ tagħhom, ġifieri li daw huma sensible għal magnetic forces tad-dinja. Bħal huwa il-ħamim, pereżempju, għandu qisu labra li hu mhux għax jaffej joqgħod jew fejn hu l-gallenar tiegħu, imma xu jara l-magnetic forces u jiftakar qisu minn fejn kien għadda ngħidlek. Ma nafx. In English folklore insomma dawn ir-rings li qegħdin naraw hawnhekk kienu jgħidulhom, kienu jaħsbu li kienu dancing fairies insomma.
isibuhom anke ġo pajjiżi bħal Iceland, ġo Skandinavja u hekk, u isejħulhom l-istess ħaġa elf dance, ġifieri again il-fairies jisfnu għajtek. Mela, di waħda mill-crop circles ħanajtek l-iktar famużi, di anke ta' Tusa u ġifieri rajt fuq nies fuq il-pexxul ġeneralment jagħmluha. Fl-10 ta' Lulju tan-1990, post jismu Alton Barnes, ġo l-Ingilterra, again, ġo Wiltshire, semaw il-klip jimbħum lej sħiħ, ġifieri dal-villaġġ kollu. Xaħġa stramba kienet il-karozzi u tractors ma rridux jistartjawlhom. Ostja. Ija. U meta qamu fil-ħodu sabu din il-piktogram daqs dinja insomma ġo dak il-field. Kien kas ħanajtek naqra Dak jisu tal-cover popolari ħafna. Tal-Led Zeppelin. Ostja? Led Zeppelin jew Pink Floyd. Naħseb Led Zeppelin. Led Zeppelin. Mela, din hija graf sa 2023, minn 1990 sa 2023. Xi ħaġa interessanti innotaw 2019 u 2020. Ostja. Kemm kienet baxxa? X'kenna fin-19 u fit-20? Covid. Ġifieri dika forsi tqanqal dubju, fimt, illi dawn mamulin minn nies. 2006 kien hemm spike tal-ostja. Interessanti. 2004, 5, 6 kienu l-peak. U bat jisu qabad nieżel, raba treġa tara. Imma dik l-iktar ħaġa kurjuża 2010-19-20. Fil-fatt fil-19 kienet naqra iktar għolja mit-2020 l-inqas. Meta kienet laħqet il-peak il-Covid. Question, Marko. Min jafara. David. Hi, David. Kollu suppost kien esperta u kellimtu fuq il-numru kbir ta' hoaxers tagħhom fil-pajzaġġ Ingliż. Xi 20 sena jew kien hemm ferm aktar komuni. U beda jilaqgħu meta ġej bl-exhaust tal-UFOs madonna. Jew id-dinja qed tipprova tkellimna tal-li qed neqirduha iva, di li d-dinja tipprova tikkomunika magħna. Dina qaluha ħafna nies ġifieri, kien qala Bashar, kienet qaleta Dolores Cannon ukoll, kien qala Jaime Maussan ukoll. Jaime Maussan ejwa. Ejja. Mela, xi ħaġa interessanti imma x'imbagħad ovvjament dan ħanajdulu fenomenu dan mhuwiex kollu hoaxers, ġifieri naf li forsi l-David ħandej u biha, però ma naħsibx li huma kollha hoaxes dawn. Naraw li l-stocks in-notes tagħhom tikber. Isu bħal meta għaddiet minn radioactive, sorry, microwave, ġifri ġew elongated il-nodes. U ġili kun hemm eżempju l-structure minn ġewwa tkun differenti wkoll. Eżatt. Għafli krajċi dak id-dokumentarju. Ma tabdaw jippruvaw qasmu daħlu taħt microscopic. Sabu anke microscopic beads tal-metall. Rajt, ġo dak l-istess dokumentarju. Il-biċċa xogħol li jaħsbu li qed jiġri huwa li dawn il-microwaves qegħdin jifqaw lil-nodes ġek mirkoj għal-binna waħda oħra. Fil-fatt taraħ, the average node length tal-stems tikber 172%. Astja? Ija. Ġveri, da din ngħidu li mill-stem kollha, in-node tisfel l-ewwel waħda, ġeneralment l-ewwel waħda tikber ngħidu 171-72%. Doppju. Tal-tkun. Eżatt. Jekk tara anke dawk ir-ritratti hemmhekk taraħ l-aħħar ritratt speċjalment ta' taħt qegħdin elongated. Ġieli wkoll anke fir-ritratt li jmiss jidilli mhux dieta wara di Mirko. Dik. Anke tinfaqa, jiġifieri anki tagħmel toqba ġo l-istem u joħroġ isu ilma minn ġo fiha. Ġi letteralment issa għandek popcorn daħħalta ġo microwave u faqqat. Per eżempju mhijiex mawġa bħal din naraw l-ewwel ritratt tara elongated.
Eżatt, these effects could be the result of microwave radiation. L-structure minn ġewwa iktar taraħħa ikun mibdulu wkoll men. Rajt ħafna pereżempju ritratti illi ġo fiha isa tissajjar, letteralment. Isa jitinfaqa minn ġewwa u tibbendja ruħha. Issa xi ħaġa li tinteressani ħafna fihom daw il-każijiet hija. Apparti ġifieri li ovvjament din hija xi ħaġa li bniedem mhux ħajamel għax dan m'għandniex l-equipment tit drone daqs dinja biex tagħmelha u ma nafx, ma naħsibx li hawn min jista' jagħmilhom dawn l-affarijiet. Però xi ħaġa interessanti wkoll l-aħħar darba semmejniha illi meta jqabdu xejdulu bħalissa hemm strument biex inti tqabbad żewġ terminals ma' weraq mushroom u hekk. U tibda toħloq isu huma jgħidu la mużika xejn ġifieri, huma daw bażikament huma translated into tones. Sewwa, electromagnetic fields translated into tones. Imma meta jaqbdu mill-istess field minn ġo crop circle għal ġo l-field barra mill crop circle, is-sounds huma kompletament differenti. Astja. Ejja, dik hija interessanti ħafna. Min jafara. Għax naf forsi il-pjanti jekk ikunu għadin fi stress ma tantx jikbru tajjeb. Jekk pereżempju ma nafx jekk raġ dak l-esperiment ta' meta jsemmu l-mużika rock u l-mużika soft. Dak li jsemmu l-mużika rock ikunu iktar hekk b'saħħithom u heavy. Pereżempju jekk toqgħod titkellem biħla u hekk tkun aħjar. Sound waves, kollox. Jisu l-intenzjoni li tkun qed tipprova titfa' tirrifletti fuqhom ukoll. Anke fuq l-ilma, Fuq l-ilma wkoll ejwa. Pjanta hija magħmula. Meta tifriża l-ilma, l-istructure. Bħalma konna tkellimna l-aħħar darba l-istructure tal-ilma tinbidel. Skont anki crystallization tagħha eżatt. Ma nafx jgħidulu dik il-biċċa apparat insomma hemm isem għaliha. Jiswew ħafna flus, naf żgur. Illi dat qabbad żewġ terminals mal-werqa jew mal-istem u tibda titranslate għalek dawk x'ismu ġo sounds insomma. Alright, Mirko tista' tqelleb. Mela da naħseb huwa l-iktar każ ħanajt fl-opinjoni tiegħi huwa konvinċenti ħafna. Da bażikament kien hemm persuna kien qiegħed camping Oliver's Castle ġol Ingilterra, John Wabe kien ismu. U dan għam filgħodu beda jiġbed biċċa video u ra żewġ orbs jixalu. U waqt li dawn iż-żewġ orbs beda jiġbidhom u ma raħx jifforma l-krop taħta. Ġifieri hu raħ wara li ra l-video. Missa wara dil slide għandna x'ismu għandna biċċa video żgħira. Da il-biċċa xogħol interessanti kienet illi meta ġibed dan il-video, dak kien fil-1996. Dak iż-żmien, ifhimni, hija diffiċli ħafna biex teħħoksja, biex tinmanipola filmat. L-ewwel dak iż-żmien 25 frames per second, fimt, kieku mal-inqas moviment tinduna x'tibda tara anki kif tgħidlhom pixelization mal-oġġett. Fimġi kienet possibbli ta' tifhimni x'ħażin, ma kienet diffiċli ħafna dak iż-żmien. Diffiċli biex nagħmlu. Anke llum il-ġurnata, ma biss jekk tara l-oġġetti li qed itiru. Ħaneħdu reference point, il-horizon line, il-mhux horizon, it-tarf tal-krop. Tibda tarhom mixjin fl-imkien. Ġifieri biex teħħoksja xi ħaġa bħal dik. Diffiċli. Għalkemm hemm min jgħid illi huwa hoax bħala video. Jiena kif Mirko jgħid li dal-video jifqal moħħi. Jien jifqal moħħi dal-video. Huwa xettiku. Issa proprjament il-video kwarta kien twil. Imma dan John Wabe insomma kien taħ fidej xi ħadd għax dak kien ġuvni ta' 19-il sena dal-bniedem. U dan il-video għallu ħana analizzah u minn kwarta spiċċa ftit sekondi mbagħad tant ikkupjaw dan il-video. Il-kwalità saret żibel ġifieri. L-oriġinali m'għandux. Ħana naraw biċċa il-video. L-oriġinali m'għandux wallieri. Le, u m'għandux l-oriġinali.
Però meta analizzaw dan il-video analizzaw ħafna nies ġifieri. Once in a life. Ma setgħu isibu Rational xejn li explanations aren't quite so easy. dejf għal moħħi dal-video. Baqgħu sejrin, le, serja daru. Kas interessanti ħafna. Da li ġabuħ jitkellem milux, bil-qaraw bil-noċċali li ħadu. Le, dak għal dak inti jettajt għal ħajerġa jurih Mirko? Oliver's Castle, Wiltshire, Inti 1989. jettajt għal Gary King. Daka This controversial film Em, appears kien to show qiegħed. strange objects Kien hovering qiegħed. above a U cornfield. l-mara tiegħu kien hemm xi videographers bdew jiġbdu il-fields ta' taħtom. U daw f'daqqa waħda raw is-sema tixal. Dik kienet Hemm il-video huma. sejjer żball fis-7 ta' Lulju ta' 2007. Hemm il-video. Hemm video u indunaw biha l-crop circle meta bda jisbaħ. Daw l-istess raw orb ukoll it-tir u meta bdew jiġbdu aerial shot tagħha bin-nies ġol crop hemmhekk jidru żewġ orbs l-istess waħda mbagħad għaddiet oħra fuq rashom. U mħadd marhom ġifieri, il-videografer biss kien. Astja. Kas interessanti wkoll. Gary King. U din hija l-formation li sabu fil-ħodu. Interessanti. F'ġi sekondi għamlu. Perfetta. Meta kejlu ġifieri minn naħa sa naħa, il-ratio tagħha perfett. Għatibda tajt hoax. Fimt? Dak kellu ċans imur Bristol jaqbad il-kamera. Ma ninsewx li dak iż-żmien kienet kamera analog. Sewa, jeditjaħ u jarġa' jmur lura x'għandu tkun ġo xi mar jurih in-nies. Mbagħad kien hemm dil-persuna qallu ħan analizzah jien, ma nafx kien jifhem ma niftakarx il-każ kif kien. Da pereżempju dawn huma tnejn nafx għalfejn il-krim ġie taħtum ma insomma. Raġa ġi ħażin, jikkonverti ħażin kultant. Dan huma żewġ hoaxers ġifieri illi għamlu ħafna żmien għamlu karriera sħiħa jħoksjaw il-crop circles. Bażikament daw kienu waqt ċajta ġifieri din jixorbu ġobar u qalu ejja nagħmlu naqaħwas pa' spjeċi. Kien 1978 u dak iż-żmien kienu ispirati minn dawk il-ħafna stejjer tal-flying saucers. U daw qabdu żewġ boards, isa kettara skateboard, terba piedi, rabtu ħbula, għalma onqom jimxu u jafġu ħanajtek il-pjanta, ħanajtek. Wieħed minnhom kien jagħmel biċċa wajer majneħ b'ċirku biex ikun jista' iżomm id-direzzjoni, jkun jaf fejn hu miexi. U kienu jaħbu wkoll l-inizjali tagħhom di għal Doug u Dave ġol formations li kienu jagħmlu. Per iktar għal formations tagħhom li kienu jagħmlu huma mhumiex perfetti, eżatt, mhumiex perfetti. Din hija dawwar ritratt meħud minn ġo video, issa ħanaraw il-video għandu kun xi żewġ slides oħra. Li daw min jgħid aw min jaħseb li dawn huma slices minn xi ħaġa tridimensjonali. Imma ovvjament aħna din naraw on a two-dimensional plane. Eżatt, two-dimensional plane. Ġifieri kif taqlibhom 3D jiġu hekk. Eżatt. Pereżempju bħal din dina qed jorik hemmhekk isu torus field għandek isa donut shaped. Naħseb wara dan għandna l-video.
Issa meta taraħom 3D ikun hemm jisom effetti differenti. Żgur għax inti hawnhekk qed taraħ. ċo mhux effetti, shapes differenti. Żgur. Inti hawnhekk qed taraħ from a two-dimensional plane, fimt, ġiet taraħ minn fuq. Da inti jekk qed tara l-oġġett. Issa naraw ħatara kif jiġi ġifieri minn flat surface. Per eżempju di enormi. Basta. Da video interessanti. Ovvjament teoriji. Mhux hekk. Taraħ Torus Field. Jien naħseb li huma fenomenu jien naraħ inspjegabbli wkoll ġifieri, naħseb li mhux kif jgħidu ħafna jiddismissjawhom bħala kollha kemm huma hoaxes. Għadhom jidhru sal-lum il-ġurnata. Fil-verità they're not destructive, ġifieri il-farmers ma jitilfux ħafna flus minna dil-biċċa xogħol. Għax ħafna mill-krop isalvawh. Ħafna minnhom ukoll tittajt kollox jagħmlu l-flus minna għax hemm min jagħmel anki an entry fee biex tidħol jew donation, u mbagħad hemm min ukoll jgħidlek le. Jgħidlek ma tidħolx, ġifieri jagħmellek il-grada, jalaqlek jgħidlek this is private property u ma tidħolx. Rid ngħidlek xi ħaġa wkoll. Issa sikkina b'tlaqta bejn żewġ naħat, ġifieri tibda tgħid imma da vera jew għax ma jridx juri jew għax hoaxer. Fimt jew għax vera ma jkunx irid ilħadd fl-għalqa tiegħu, għax jiena eżempju kieku jkolli għalqa nsib xi ħaġa kienu ma ċempel David Patch. Mhux hekk, fatt issa naraw l-qudiem il-David Patch kienu ċemplu fuq meta kellna kasa u Malta, issa ħanajda ġifieri għax ħallejt tal-aħħar kellna kas wieħed u Malta. Mela din hija pereżempju hija waħda mill-formations interessanti, Crabwood Formation 2002. U da bażikament qed tara għandu dik isa diska f'idejh ngħidulu isa CD. Ngħidulu isu CD. Li dak hemm dak il-messaġġ meta tikkodja ġifieri jgħidlek beware the bearers of false gifts and their broken promise. Much pain but still time. There is good out there, we oppose deception, conduit closing. U hemmhekk qed tara f'dak iċ-ċirku hemm dawk it-tlet ishom dots hemm min jgħid li huma the Orion Constellation. Ma nafx. Ma tistax tajt x'inhuma. Dan huwa xi ħaġa interessanti wkoll tal-Arecibo message. Da bażikament fis-74 Carl Sagan u jekk mhux sejjer żball. Meta batu l-Voyager? Fil-Voyager? Kienu batu radio message insomma fil-spazju. U dak ir-radio message insomma kien translated, per eżempju, fuq qegħdin naraw. Ranġaħħa ta' Mirko. Fuq qegħdin naraw is-sistema solari tagħna, insomma, għandek id-DNA strand tagħna tal-bniedem, kemm aħna ħanajtek di average height tal-bniedem, li aħna carbon based, it-tieni fil-lira hija li aħna carbon based insomma. Kif kienet iktar. U taħt kien hemm il-xismu għaw il-radio antena l-Arecibo. U da bażikament fit-2001 jgħidu li rċevew isa reply lura wara minna li jew nafx kemm il-sena. U da bażikament irċevejna fuq crop circle dik tan-naħa l-oħra, insomma tan-naħa tax-xelluk. Issa xi ħaġa interessanti hija li l-aħħar fil-lira t'isfel fejn naraw dik isa brimbem misfel. Fejn dak li bat Carl Sagan u Drake hemmhekk qed juri l-Arecibo satellite Madonna. Radio transmitter tagħna insomma. Naħa l-oħra batu xi ħaġa li hija kompletament differenti li aħna ma nafux x'inhi. Sena qabel l-istess figura dera ġo crop circle.
Fluma Jidilli li zitta s-sanarawa. Zitta anke bħala slide minna li jawra di Mirko. Dini. Tara hemmhekk u rejt is-section ta' x'kien hemm f'dak il-messaġġ on the left u dik li tixbaħa ħafna Astja? kienet crop circle li deret fit-2000. Astja? Interessanti. Interessanti. Għax jiena noqgħod ngħid, stja ma da min qed jagħmilhom, min qed jħokkxhom dawn Min kien jaf l-affarijiet bih daw. dal-messaġġ kienu jafu bih in-nies? Żgur, le, kulħadd kien Li jaf bat bih, Carl Sagan. mhux hekk, mhux hekk. Immaġina żomma segreta men, u mbagħad toħroġ wara. Żgur, hemmhekk imbagħad hemmhekk kellimni. Fakkjata tkun ħaġa. Hemmhekk iffakjata bil-kbir tkunu. Għax hekk inti żammejta sigriet rħilu lilhom ma fadal xejn sigriet, għax illum jħekkjaw lek kollox ġifieri u sigrieti ma fadalx. Roswell Rock. Di zitta interessanti sa ċertu punt, għax hija konnessa wkoll mal-crop circles. Da bażikament ġo Roswell, New Mexico kien hemm persuna, Robert Ridge minn għalija jismu, u dana kien sab isa ċaqa. Għandha xi property strambi. Ija għandha property strambi, pereżempju. Dur weħeda. Ija d-dur weħeda tagħmilha kalamita u tirrepelja. X'kien hemm iktar, kienu għamlu ħafna testijiet fuqha, l-għad biex jaraw l-age tagħha, ma peress li hija ġebla jedna diffiċli. U ma rridx jitlaqa minn idej. Ma rridx jitlaqa minn idejh u meta rnexxilhom jikkonvinċuh. Dispjaċi għax qatawlu biċċa. Beda jikbi. Kienu barxulu biċċa minn taħt. Ejja. Nsejt. Għandek George il-Grek. Dak ta' Ancient Aliens. Beda jikbi. Min jafu dan u kas interessanti u koll. U dik il-simbolu illi jen fuq dik il-ġebla kien der crop circle fin-96 jidilli. Eżatt Lidington. U da ma kienx jaf bih. Jo. U saba l-ġebla, ġifiri da anki jekk inti ma tkunx taf bih, da sibta u f'daqqa waħda. Min jaf xi jfissru da ostja. Min jafu, min Xemek jaf. għandek jisuk il-qamar u x-xemx. Fimti se xi cycle forsi. Min jafu. Ifhem jekk xi ħadd qed jipprova jgħaddi messaġġ ngħidu hemm dan il-fenomenu straordinarju li ma nistgħux nispjegaw. Jekk kienu ma vera, ġifieri li dawn mhux magħmulin mill-bniedem. Hemmhekk hemm messaġġ. Daħju pjaċir biha David ta' wara di. Għadin hija kien investigaħħa David. 1996 ukoll Malta naħseb kienet l-ewwel u qatt ma smajna iżjed tal-qasjena qatt ma smajt każijiet iktar. Di cutting waħda mill-cuttings, ħafna cuttings illi għandi fil-kollezzjoni tiegħi. Ta' David għandi kollezzjoni kbira ġifieri. Għax niftakru kien jikteb fuq il-gazzetta. Da bażikament, għax ovvjament in-nies mhux ħajaqrawha. Meta mar jintervistom David kien jekk irid jgħu jikkummenta wkoll anzi aħjar. Kien hemm il-kaċċaturi kienu qalulu li raw xi dwal. Kienu raw dawl minn għalija la nafekkux dawl wieħed jew tlieta inaqdu f'wieħed u mbagħad insomma sparixxa. U di kienet minn għalija r-rabat jew ħadding li kienet dal-każ. Interessanti jom. Kienet l-ewwel każ ta' Malta. Kikun sibu l-għalqa, kikun interessanti biex immurem. Il-David irridu ngħidu, David irid jgħidilna fejn qiegħed eżatt. Tal-ostja kieku. Interessanti għalkemm ifhimni. Nistgħu nkabru l-forma mi? Għalkemm ħankun onest mi aktar ġifirin għalija u naħseb David ħajaqbel miegħi ma naħsibx li kienet xi crop circle minn dawk perfetti, da bażikament kull ma kien hemm 3 ċrieki. 3 ċrieki biss. 3 ċrieki biss. Ġie ma kien hemm xejn elaborat bħalma naraw pereżempju l-Ingilterra. Fimt, ġie tista' kienet hoax. U mbagħad ovvjament għandek l-istorja li tiġi magħha tal-hunters aw tal-kaċċaturi li bdew jgħidu li raw dawn it-3 balls of light li jinaqdu f'waħda. Storja interessanti. Imma again tibqa' storja. Jena kien ċempilli wieħed kien qal li sab crop circle, u mbagħad kon mort fil-post u hekk u bdejna nitkellmu. Mbagħad qisu ammetta qal li jista' jkun għax il-ħamrija kienet maħruqa. Għalhekk ma tala xejn. Għax inti crop circle meta jkun hemm il-qamħati tagħu mhux ma tala xejn. Mhux hekk. Mhux hekk. Ġifieri.
Però il-crop circles kif għadna l-ewwel ġifieri mhux ġo crops biss, deru. Anki ġo silġ. Kien hemm postijiet ġo Russja fejn anki raw prints ġo silġ u dik iktar diffiċli tħoksija. Tejni raġuni għalfejn. Qed titneħħi s-silġ. Le, Ebda biex? għax kieku ħatara l-passi. Mhux hekk. Ġi kieku xi ħadd. Kieku xi ħadd tħoksjaħħa, għadha ħajimxi. Mela biex Inta ħatimxi hemmhekk. Biex neħħi l-materjalu. Biex tneħħi, fimt, ġa xamil daqat jemla l-passi u warajh li jem possibli. Ġiviri jagħen, huwa fenomenu interessanti, men, dabla television m'għandhom xejn, minna kien xejn 1990 u kienu għamu sabu crop circle u kien marxi wieħed tal-BBC minna li, ma nafx jekk rajtux. Il-qam ġifiri kien kważi fl-aħħar stage li jiġi harvested. U letteralment ġifiri kien hemm ċirku żgħir, ċirku kbir, ċirku żgħir ieħor u mbagħad dawk irġi mill-ġnub. Vera kien hekk f'stiet daw m'għandhomx television, daw kif ħajqogħdu jħowki sejħa. Diffiċli l-ewwel diffiċli taħħoksi xi ħaġa bħal dik overnight. U fis-Sudan, men. Mbagħad hemm min jgħidlek ġiel da f'da żmien kollha. Għax di oħra. F'da żmien kollha jiwa qatt ma nqabad xi ħadd fil-fatt ħlif dawk il-ġiġboloħ li rajna l-ewwel. Sewwa li qalu li jagħmluhom huma. Imma da possibbli ħadd qatt marhom diħlin, ħadd qatt ma qabadhom fil-fatt. Taf x'inhu tajt ukoll eżempju ma nafx bdejt naraw wieħed hawn. Fl-im pajjiż jidru l-crop circles, f'ħafna pajjiżi però xi ħaġa stramba, xi ħaġa interessanti wkoll li jidru l-iktar l-Ingilterra u viċin Stonehenge ukoll. Ġier naħseb ma nafx 90% tal-crop circles naħseb viċin Stonehenge. L-Amerika kien hemm xi ħaġa, kien hemm. Ġiel isma' jteħeb każijiet għal-Kanada pereżempju, Franza, żgur, Ġermanja, żgur. Dak kien affaxxinani. Affaxxinani tas-Sudan għax qed ngħidlek daw in-nies mhux nies li jemnu jekk tkun taf il-kultura tagħhom, ġifieri strictly religious u musulmani ġeneralment, ġifieri ma nafx dik vera kienet stramba tas-Sudan, hemmhekk qbad ngħid hemm xi ħaġa. Biex solta nibdejt imma daw hoax. Rombat jinsajan ta' vera li ġifieri dawn huma xi ħaġa li huma isum hemm spjegazzjoni għalihom għax tant ikunu perfetti u n-nies mhux ħajqogħdu jaħlu l-ħin joqogħdu jimmaljaw ġifieri xi ħaġa tagħmilhom. In-nies għal hoax u affarijiet oħra kollox jagħmlu. Ejja kollox jagħmlu. Diffiċli biex tagħmel crop circle bħal dik ta'. Hoax, għal hoax anke nies jibgħatu l-ħabs men. Aħseb wara. Ja naraħħa diffiċli. Jew nies għall-mewt biex jaqtawilhom għall-mewt. Naraħħa diffiċli ħafna jien biex teħħoks xi ħaġa bħal dik elaborata daqshekk. Ma nafx. It's too perfect. U mbagħad considering li kultant ikunu on uneven, u mhux kultant, ħafna drabi jkunu on uneven ground. Jien l-insib affaxxinanti ġifieri meta l-pjanta tibdel l-structure u kważi d-DNA tagħha. Dik hija stramba. Tu ta' Sudan li vera strampa x'daw in-nies. Temmen bih il-fenomenu ġifieri inti temmen illi mhux ħanajt UFOs. Minn duraj tas-Sudan, ġifieri crop circle tas-Sudan qed daw in-nies la jafu Star Wars x'inhu. Meta kien hemm wieħed jaħdem miegħi saqsejtu jekk jafx minnu Michael Jackson, qas jaf minnu Michael Jackson. Ġifieri daw letteralment secluded fuq reliġjon u hekk f'daw postijiet. Jekk tgħidulhom ġinn, sekki xi ħaġa ġifieri dawn nies li huma tipo għadhom comparison magħna tipo l-mentalità tagħhom hija lura, fimti? Taħseb li hemm spjegazzjoni imma lihom daw. M'għandix idea, nimsiba diffiċli. Għax ma naħsibx li hemm spjegazzjoni għalihom. Moħħi ma jistax jipproċessa jew jgħid isma' dik vjara jew hekk. Hemm xi ħaġa ma nafux x'inhi. Jien naħseb li hemm ħafna minn daw il-fenomeni illi ngħidulhom aħna UFOs, ghosts, huwa kollu l-istess fenomenu. Le, ovvjament huwa kollu l-istess fenomenu. Xi ħaġa hemm ħajtek. Ejja ngħidu Mela inti taf li l-esperjenza xi ħaġa li se ħirġa ma' Kevin Falzon insomma spjegajt naqra iktar u għandna nagħmlu podcast oħra fuqha. Ngħidu li ma kont naħseb li hemm xi ħaġa u kont ngħid imma n-nies l-oħra jgħidu daw inġienen u jien kont ngħid mhux imġienen, kont ngħid hemm spjegazzjoni oħra liha. Hawn mbagħad meta tesperjenza tgħid hemm xi ħaġa differenti.
Has there been any crop circles found in the desert? Dak tas-Sudan, kważi fid-deżert. Tajt inti, però fid-desert kien hemm tip Kien hemm ukoll fid-desert? kien hemm tip ta' formations hekk ukoll. Fir-ramel ġifieri. Ejja fir-ramel. Astja? Ejja, ovvjament jafu jkunu hoaxes. Ma fid-deżert astja men. Sajan, kif għadt inti l-ewwel? Meta tibda titkellem ma' nies li jgħixu fid-deżert, kollox irid joqtol. Jien fl-aħħar mill-aħħar taf ngħid dawna qegħdin qed jippruvaw waslu messaġġ. Għal min qed iwassluh? Għalina kollha kemm aħna ġifieri on a global level, jew għal persuna jew grupp ta' persuni partikolari. Mela għaliex ma jaqbdux sewa xem da fl-istejjer tal-ufoloġija nisimgħu illi jabdak tiegħu in-nies, ħafna minn dal-affarijiet jitkellmu telepatikament jekk iridu jwasslu messaġġ. Għax ma jwasluhx dirett. Taf x'insib ukoll stramp eżempju meta tara tempji on an aerial level sawa u taraħħom mill-għoli ġiri jkun hemm patterns li jkunu viċin il-crop circles ukoll. Ma nafx hekk għattati kasa. All right. Ija, vera. Għax eżempju anki ta' Stonehenge jek taraħ mill-għoli. Stonehenge, tara dak il-pattern. ċirku. Stonehenge kien ħafna kbar mill-li nafuħ l-lum ta' Muxek? Ma Stonehenge tinsiex, Stonehenge mux antik daqs. Kien posta pellegrininaċċu kol ħafna nis minn kullum kien madwar id-dinja kienu jmorru, ġifieri. A Stonehenge hemm ħafna ġifieri teoriji ta' għax kien jintuża l-xiex, hemm min jgħid li huwa kalendarju astronomiku, hemm min jgħid li kien jintuża għal sacrificial ground, hemm min jgħid li Market ma naħsibx li kien market. Ejwa, ġarba la teorija li jiex sabu per eżempju reminiscences ta' nies li kienu mill-East. Ma ħanajlek sejan. Da ħassib ħafna nies ħajdu ħafna affarijiet, da fil-verità l-ġebel ma jitkellimx. Ma jitkellimx. Ġifieri, da fil-verità jiena nemmen li jekk ngħidu xi ħadd interferixxa fil-ħajja tal-bniedem fid-dinja. Kieku rid iħalli messaġġ, kieku rid iħalli xi ħaġa, ma mmurx nagħmel monument, ma mmurx qas muntanja, għax muntanja ssir ramel biżmien. Laqas nagħmel satellita ddur mad-dinja xi darba diħa tintlaqat u taqa', pereżempju. U titlef fl-orbita. Kieku jiena kont nagħmelha ġo DNA. Fimt? Ġifieri jekk inti vera titwassal messaġġ, ħalli lill-bniedem avvanzat illi jkollu teknoloġija biżejjed u jsibu. Meta Jim Gates saw saqsieħ wieħed interviewer għallu x'inhi l-iktar stramba li ssir fil-dejr Rom tar-realtà għallu consciousness. Il-consciousness u il-reproductive cell ta' ġo DNA għax di dejjem jekk ikun hemm żball ħadd tipprova tirranġah, fimt in a way or another. Ġifri dik hija vera stramba. Fil-verità aħna l-bniedem huwa annimal, m'għandna xejn speċjali mill-annimali. Minn trap għal trap. Aħna għandna dik xi ħaġa li ngħidulha consciousness. Consciousness ħadd ma jaf x'inhi. Klip m'għandhomx consciousness għax ma nafx. Ħafna mill-klip ikunu jisom ħajkelmuk, ġieli. Ma nafx. Jien nemmen l-annimali għandhom il-koxjenza wkoll, ġifieri il-consciousness ukoll. They are aware. Għall-inqas meta jkunu fil-periklu daw jaħarbu biex jippruvaw ma jmutux. Mhux hekk. Sawa, ġiedika tiġa torik l-inti you are self-aware. Ja, Brandon ngħidha tikkis tiġi u ġeli tgħidli tinkis tiġi ħdejja. Semmilix il-brandi għax iddaħħaqni kull ta' semmil il-brandi. Hemm xi mistoqsijiet Mirko. Ma naħsibx li hemm spjegazzjoni min jaf xi jridu jgħidu bihom. Naħseb dawk. Nimmaġina li jfissru xi ħaġa u bħala disinji. Għax da jekk xi ħadd qed jipprova jwassal messaġġ, qed jipprova jwassal messaġġ biex nifhmuh. Għax ma tagħmilx sens li jiena ħanoqgħod nibgħat smoke signal u ħadd ma jagħti kasom, insib way oħra kif nipprova nikkomunika. Min kien dak li kienet jipprova jiddeċifru automatikament? Hemm ħafna. Ma kien hemm wieħed kien faqa' moħħu fuqhom. Li semma David l-ewwel. Dak kien qabad kien għamilhom in binary code u ħafna minn da shit u faqa' moħħu, però fil-verità ma tasal imkien. Ma tasal imkien. Kien hemm wieħed beda jaħdem fuq di l-istess ħaġa fejn beda jaqsamhom into pie. Per eżempju inti ġieli rajtu dak
Dak li rajna l-ewwel tal-Grey Alien. Aha. Sa per eżempju kieku jiena rrid wassal messaġġ. Ħatamel Grey. Vera li huwa interessanti bħala għax għandek il-diska fejdu. Ma tagħmel Grey Alien? Ne. Iktar tagħmel sens bħal dik it-teorija ta' Jack Vale fejn inti meta beda jispjega jekk inti tittoħloq kalt ma tix tidher ħafna, tidher ftit. Ftit. Tagħmel impatt. Eżatt. Dak il-ftit, un bat terġa' titlaq, tisparixxi, un bat terġa' tidher. Fimt ġifieri jekk ta' tissegwi l-pattern ta' kif jaħdmu l-UFOs, ġifieri jidhru ħafna kultant żmien. Kultant wave. Un bat fuq, daqshekk jif, un bat jerġgħu boom. Wave oħra, jew nkella jittargetja postijiet differenti fejn inti qed toħloq dejjem dik il-kurżità. Dik il-kurżità, ekku. U inti bniedem bħal dej tan-Nimitz, tan-Nimitz f'2004, u mbagħad kellek l-inċident ta' 2011. Jiġifieri l-pilots kienu qed jinnotawhom. U sal-pilots ħarġu jitkellmu u jisom qaqlet il-kurżità u bekk aħna nafu b'daw il-videos u l-affarijiet l-oħra. Mhux hekk. Tipo inti qed tik naqra ftit, imma inti dik naqra ftit qabditek l-interess kbir. Waħda twaslet kif tkun ħataqbad titlefna għal-interess, boom, terġa' tik xi ħaġa. X'inhi l-opinjoni tiegħek inti fuqhom daw il-crop circles jekk huwiex fenomenu reali jew le? X'taħseb? Jien naħseb li hemm minnu reali u minnu hoaxed. Anki jien l-istess. Imma kif qedlek l-iktar affaxxinani huwa dak tas-Sudan għax daw in-nies m'għandhomx letteralment jekk tara fiex jgħixu. Ħafna minnhom ikunu jgħixu għala viċin liljuni tigri u ħajjina. Mhumiex marfin, ċertu affarijiet. U meta eżempju jien kelli nies barranin jaħdmu miegħi daw in-nies li jkunu jgħixu fid-deżert, speċjalment fejn Ċad u dawk in-naħat li huwa veri perikolus. Inti ma' 8 ta' flaxija tittara fejn ħadd tistaħba għax ikisubuk il-klieb, jaqattawk biċċiet. Ġifieri apparti l-iljun nisrib u velenużi u affarijiet oħra li jiġri, kollox qed jipprova joqtlok fid-deżert. Inti billej ma' 8 tittara fejn ħassib tisken. Inkella klieb anki pereżempju jekk ikun hemm grupp wara kemm ħadd mor tagħmel crop circle. Crop circle għalhekk qed ngħidlek jiena, ġifieri ma jagħmlux sens dal-affarijiet. Darba Stephen Greer kienu għamel CA5 u l-għada fil-ħodu fej kienu għadin jamlu CA5, deret crop circle. Ġew ma kienu għadin hemm mal-lejl, ġaddi fixħin saret. Fimt ġveri jara kemm ikun hemm ħin qasir biex isiru daw l-affarijiet. Staqsejthom minn dawk li ġew għall-events, eżempju. Meta ġie rrekordjat l-ewwel wieħed, semmejniha. Semmejniha ajwa. Recorded as such. Tal-Awstralja ħanajdu. Ħanajdulu tal-Awstralja. Għax dak ta' The Devil. Ija, dak mhijiex issa. Ma fenomenu wkoll. Fenomenu wkoll. Dak ma jaf kif. Anke Codex Gigas ukoll fenomenu kbir u kienu jgħidu li nkiteb flej wieħed imma. Daqs dinja. Issa r-riżultati jidher li nkiteb over 25 years li hemm stramp li il-handwriting ma nbidlitx. Għax inti along the way ħatibda l-handwriting ġifieri. Ju kitbu x-xitan dak. Jgħidu. Isma' l-istorja tax-xitan li jagħmel ċertu affarijiet, pereżempju bħal da il-Codex Gigas, il-ktib il-kbir. Dak wieħed. Il-belt fejn il-Parlament fuq wara hemm kappella jew knisja żgħira, ma nafx naf li jagħmlu l-qoddisa bil-Latin fiha. Dak hemmhekk hemm kurċifiss, impinġi, impitter. Ħadd ma jaf minn pinġieħ, il-leġenda tajlek li pinġieħ. U da l-kurċifiss qiegħed bla wiċċ iswed. Għandi ritratti hawn. Jgħidu li pinġieħ ix-xitan għax meta ġibi xi pinġi wiċċ Kristu ma felaħx. U ħallih vojta u ħallih. Imma rajt depictions ta' slale pereżempju bla wiċċ. Isma' ħanamel avviż. Għax kienu jgħidu ħanna bżonn sponsor ta' żewġ siġġijiet. Għax it-toqba ta' sormi dis-serta. Jekk hawn xi ħadd qalbu tajba. Rajt depictions ta' kurċifiss fejn il-wiċċ jew ir-ras tkun qiegħda mawġa jew il-wiċċ ma jkunx. Da sibu da. Ħanejlek għal xiex. Interessanti ħafna. Kienu jgħidu bħal pereżempju il-Musulmani ma jpinġux il-Muhammed jew il-Lali tipo ta' rispett lejl da allura huma ma kienux jipinġu il-wiċċ fuq il-kurċifiss.
Għalhekk qed ngħidlek jista' jkun hemm spjegazzjoni għal Mhux hekk, mhux. tipo ta' Da rispett. mhux qegħdin ngħidu li vera pinġi ix-xitan. Leġenda tgħidlek hekk. Leġenda tgħidlek. Bħalma pereżempju smajtu kol darba minnhom illi hawn xi ħajt hawn Malta u mbena flejl u jgħidu li bnieħ ix-xitan ukoll ħajt. Min għalija min ix-ċert, min għalija Selmun. Ma nafx. Imma again, daw il-ħafna leġendi. Xaqt jibni għamel. Dejjem ix-xitan jeħel fim, dejjem il-fairies, dejjem l-aliens. Kellux jagħmel biex Kellux jagħmel, kellux jagħmel. Tinqabdu biex jibni l-flet. Mela għandna xi mistoqsija, raħħi inti sa. Guys, has been any where the UFO sightings in Australia of note past and present. Żgur, Australia, ħafna. Għandek dik tar wieħed famuż tas-67 meta Triangle. tas-67 meta marru fl-iskola, meta niżlu fl-iskola. Dik waħda. Dik Żgur waħda. l-iskola tal-Awstralja. Xi 200 ruħ. Mela. Imma mbagħad hemm dak il-każ ta' Triangle. Semna ħafna Roscoltart. Kienet Meta ratu dik il-mara. mara kienet qiegħda ma' żewġ fizzjali, ma nafx kienet qed tagħmel, insomma ma ġiex fizzjali mal-lejl fil-karozza pparkjati, insomma whatever, u raw dawl u ħarġu raw dik it-triangle kbira mimlija dawl. U d-diskrivi, ta' dak li d-diskrivu s-soltu dik il-dawl fin-nofs u tlet idwal. Hemm ħafna l-Awstralja, hemm ħafna sightings. Speċjalment lejn hemm post jismu Pine Gap. In-naħa taċ-ċentru tal-Awstralja maktar il fuq. Da Pine Gap huwa installazzjoni militari Amerikana. Hemmhekk l-iktar li jaraw UFOs. Installazzjoni Amerikana. Mhux hekk, ġifieri min jaf x'esperimenti jsiru. Min jaf x'qed isir hemmhekk. U min jaf dak li qegħdin jaraw hekk xi ħaġa film tagħna stess. Għaxek toqgħod tara history jilhom jippruvaw fuq l-antigravità u affarijiet oħra. Ma rnexxilhomx taw, ma nemminx li rnexxilhom. Jien naħseb li rnexxielhom. Ma nemminx. Jien naħseb li rnexxielhom ki. Ma nemminx li rnexxilhom. Hekk ngħid jiena. Naħsibx. Jiena ngħid għax inti għandek ismani fis-60s bej il-50s u s-60s kien hemm dik il-ħaġa li sa l-antigravity provaw jissoppressawha. Mbagħad waqaf kollox, boom. Jiġifieri l-antigravity ma nistgħu nagħmlu xejn. Very rudimental u inti qed tajt ta' x'ismu ta' Thorsten Brown. Le, jekk ismani, jekk irridu bħalma tkellimt ma' David, David ma naqblux fuq Thorsten Brown, imma jekk tara l-affarijiet mbagħad on a bigger scale, x'għamel Thorsten Brown? Mar behind enemy lines waqt il-gwerra fin-1944. U ġie wounded. Ma nafux ġabar minn hemmhekk wara l-gwerra għaqqat l-Skoda Works reġa' fej ġab Richard Mita l-Amerika. Daw kollha kienu nies li jagħmlu ħataqbad tagħmel daw it-tip ta' esperimenti xi darba ħatasal x'imkien. Daw ma jridux li inti tasal. Inti għandek dan għandek lex negozju sħiħ ta' żejt u daw l-affarijiet. Inti għandek problema min jikkontrolla l-gravità. Jista' jagħmel li jrid. Żgur, control gravity, control everything. Aħna mhux qed ngħidu timmanipola qed toħloq pressure biex inti toħloq gravità bl-elettromagnetiżm. Toħloq inti. Jiġifieri mhux qed nagħmlu bħal double split experiment fejn inti qed tibdel x'ismu il-foton qed tirreaktja differenti jew particle jew wave. Ta' tnejdu isma' bl-elettromagnetizm qed toħloq envelope tiġġenera fejn inti l-gravità ma taffettwakx. Eżatt, toħloq pocket għalik. Eżatt. Jiġifieri naħseb li Richard Mita kien qiegħed hemmhekk għalfejn ġabuh lura Richard Mita minn hemmhekk dawn nies li għamlu affarijiet bħal Warner Van Braun. Warner Van Braun jekk ma kinux jilħqu t-targets kien idendilhom barra. Il-lut. Richard Mita x'kien jagħmel kien jixwihom. Għax kien fuq xogħol tiegħu l-elettriku, fimt? Għal da flok kien idendilhom bħal Warner Van Braun kien jixwihom. U inti kif tinduna li huma nazisti hardcore għax kienu kollhom kollha l-iskars ma' wiċċhom. Folder daw kienu nazisti hardcore għamlu atroċitajiet kbar u l-Amerika tagħhom pass. Għalhekk qed ngħidlek li paperclip kienet maqsuma fit-tnejn. Waħda ta' Warner Van Braun fejn ġabu l-V2 Rockets u affarijiet oħra minn daw u l-Skoda Works baqgħet mistura bħalma kienet fil-Ġermanja, fimt?
Dawk kienu qed jaħdmu fuq affarijiet beyond comprehension. Għal dak iż-żmien. Għal dak iż-żmien u anki issa. Il-paranormal, tinsiex, il-paranormal, dak li aħna nseħu l-paranormal, għada pitada jaf jiġi normal. Parapsychology, Dak kollu li aħna l-lum ma nistawx nispjegaw, u nsejħulu magic, għada pitada jisir teknoloġija. Kiku tarġa tmur lura mux il-bwatta. Sejt minn kien qala. 40-50 sena, u torjom mobile. L-ġennu bniedem jgħidlek l-ostja. Minn Star Trek, bro. Sammaġina tmur ma nafx kemm il-sena u tmur l-blighter l-istess ħaġa jgħidlek da magician jew b'kamera. Da Vinci kien jaf li ħalkun għaw il-lighter, għaxa kellu disin ta' lighter. Volderi. He was ahead of his time. Mux hekk anke disin. Alla ħares ġi dak Da Vinci. Min jaf jekk kellu xput informazzjoni. Għaxe il-flight minn dak iż-żmien kienu jilhom jippruvaw joħolqu flight. Però darba raj dokumentarju fuq ta' Da Vinci, il-helikopter li kien għamel ma jaħdimx. Ma jaħdimx issa? No lift. Li kontrajt li kien. Mhux il-glider at night isu farfett il-lej. Dak li isu trabeġuna jgħidu il-helikopter. Ma kellux lift. Għax meta għamlu riproduċuh l-wan kien tqil. Tu waqqas beda jġenera lift biss. Li kontrajt li kienem ximkien l-Azja, ma nafx jekk ċ-Ċina u l-Ġappun, u kienu jipparaglidjaw. Kienu ħolqu. Ma gliding differenti. Gliding, hemm short ta' flight. Inti you are creating lift. Lift jaktar. Minn fuq il-muntanji kienu jagħmlu, hemm fuq xi postuali, ġifieri kien hemm diġà xi ħaġa li isma'. Ma stil ta' gliding hija xi ħaġa li anke ta' tfalli kont jien biċċa umbrella kon naqbeż minn fuq il-mejda ta' ċejna. Ukoll konni glidja biċċa. Fimt? Imma li toħloq helikopter jew xi ħaġa dik hemmhekk. Mekkaniżmu u jaħdem, mhux billi tagħmel. Imma dejjem ibniedem provajesperimenta fuq xi ħaġa. Ovvja. Ma x'hemm miktub. Darba rajt documentary fuq crop circles u beda jġib kif tista' tagħmilhom fi ftit ħin. U hija doable il-ħaġa, l-unika misteru jibqa' li dawk li jkunu magħmula minn nies ma jkunx hemm radioattività fl-erja mentri oħrajn iva. Mhux hekk hu. U xorta jekk tagħmilhom inti il-crop circles. Jinqasmu. M'intix ħad tagħmilhom kif qed tajta ġifieri daqshekk malajr laqqas. Għax jieħdu ħafna ħin, speċjalment meta jkunu intricate design bħal dak. Le, mhux tagħmlu flejl u ġibu perfett. Le, jkunu ċriki, insomma, ċriki dana u nitkellmu. Ara, kien hemm imħatra ta' kemm kienet? Għandhom 100,000. Għallhom orin id-design li ħadd tagħmel. Sejt min kien għamel ilhom ta' orin id-design li ħadd tagħmel, għidli fejn ħadd tagħmelha. U għamilha flejl. Ħadd ma ħada. Kieku inti kapaċi tagħmelha flejl, kun għidlu ġiba hija, la 100,000. Għajlek tlaqna sajan. Flok norqot il-lejl nqodu nagħmlu crop circle. 100,000. Le, fem ħadd ma marja mela. Id-design seħ fifjir nexxilhom nagħmlu. Ejja, ma ċirku nagħmlu anke inkapaċi nagħmlu. U b'xi mod inġibu mhux ħanajt eżatt, ma b'xi mod inġibu sewwa. Allum bil-laser tagħmel kollu. Ma biex tagħmel dak. Ġifieri hemm element ta' fenomenu reali naħseb fiha. Le kiena dik ta' Sudan kienet ixxukjatni issa mal-ħasil nitfgħu il-hoaxes. Allora mbagħad li jiġri x-xettiċi jibdew jgħidulek kollox hoax. Fimt? Le xort qed noqgħod fuq id-defense side fis-sens għax. Però dik ta' Sudan dik li ġabitni nikkwexxini għal ħaġa għax hemmhekk qed ngħidlek kollox les biex joqtlok. Rrid ngħidlek ukoll għall-event li jmiss. Ija. U l-event li għadda. Għaw ġiex kelmet fuq l-event li għadda kien event sabiħ ħafna, konna 24, vera ħadna pjaċir, konna qegħdin Ġebel Ċantar, ma rajna xejn, imma kienet okkażjoni biex iltqajna għadna nitkellmu minna ħbib ġodda, konoxxenzi ġodda, ġewnis ġodda mill-ewwel event, ġewnis ġodda ġifieri ġewnis minn tal-ewwel event, imma ġew iktar nies ġodda ġifieri għat-tieni event, tqajt ma' ħafna nies interessanti. Saqsejthom jekk nistaqbel li ġew kellhom xi esperjenza l-għada jew pitada. Saqsejt ħafna nies hekk ġralhom xi ħadd dik il-hitchhiker effect, ħadd ma qalli li ra xi ħaġa wara. Pereżempju jiena ma rajt xejn wara, fimt?
Jina li rajt dawk iż-żewġ orbs kbar li rajna fl-ewwel event. Fit-tieni event ma rajna xejn. Satelliti kemm trid, ġifieri naħseb mirkona nikkalkula li għoddejna 20 waħda. Kien hemm waħda minnhom partikolari tant kienet deret kbira. U kien minnhom meta għaddiet isa flexjat ovvjament tkun intlaqtet minn xi raġġi tax-xemx. Tant kienet kbira, kellna Ramon magħna kellu astronomical binoculars, issa xtrajt wieħed jien ukoll, għax ħajjarni, u rajnija ġifieri kienet satellita. Rajnija fimni, xorta tidher żgħira, imma xorta kienet ċara kristall. Għax vera kienet deret kbira dik il-satellita. Però l-bija li ma rajna xejn ħanajdulu anomalu, fimt? Ma ħadna pjaċiru, kienet esperjenza, tajna. Issa għandna l-event li jmiss fit-30 ta' Wissu. Location għada to be announced, għax kif ngħid is-soltu nippruvaw dejjem nħallu għall-aħħar biex ma jmurx ikun hemm min forsi biex jiblaw f'sormu. Fimni. Ħadkun mit-8 l-qoddim u again iktar qoddim ovvjament tibdew taraw naqra iktar posts kif noqorbu viċin forsi ntella xi post fil-ġimgħa ngħidlek. Ħobdu s-siġijiet magħkom tinsew? Dik dejjem. Dik li xtaqt insaqsik jiena li istja forsi n-nies esperjenzaw xi ħaġa wara xi issa di tal-out of body experience. Għanna ġabitni ne-question xi affarijiet. Issa ta' C5 ma territa nippokja l-affarijiet biex nara. Dik tal-out of body experience interessanti ħafna. Inti ħaqqa, nataxet biex tisma dawk it-towns. Jena rnexxit li darba biss lajtet nara li l-nifsi mbagħad kif għatlek dort ħares lejn mera u bum marġejt instabat fej kont. U issa ma nistax narġa' nagħmilha. Imma kif nasal sal-vibration hekk nħoss li nivvibra isu il-ġisem jiġġolti jagħmel isu kif tajtaw isu jinħasad. Niġi konsju li ħadd iġriqli u ma tiġrix insomma. Ja tajtni dawk is-settom insomma bdejt nisma' Kevin Falzon fuq dak l-event li kien għamel u fucking taħdem. Issa Kevin pereżempju meta kont kellimt miegħu kien spjegali kif xi tagħmel. Jien għamil tal-wej tiegħi għax kif qalli u ma bdix tirnexxieli. U jien norqod wiċċi l-isfel. Anki jien wiċċi l-isfel. Meta għamilta wiċċi l-isfel ejwa. Ħadmet. Irnexxiet li. Wiċċi l-fuq le. Għal ftit ħin. Ejju, ma tmur imkien brata. Ma jekk tisma' anke taqra l-ktib ta' Robert Monroe pereżempju, Journey Out of Body, belħek illum għandhom il-Monroe Institute biss. Jien kont qed insegwi il-Thomas Campbell, ma nafx hekk qed segwejtu. Mela. Jien bħalissa taf x'qed nagħmel, bħalissa qed nagħmel The Gateway Experience. Għamilt il-Wave 1 kollha. Sfortunatament qed kull darba nkun għaddej daw ikunu xi 33 minutes kull wieħed. Nispiċċa norqod qiegħed kull darba. U kull darba kif nibda nħoss dik il-vibration. Il-vibration, ejju. F'daqqa waħda nqum. Stramba. U għandna ringing ukoll. Ringing, vibration, hija isu humming. Per eżempju, l-bieraħ ma nafx ħlomt żgur ħlomt. Għax il-mara kienet riqda. Jien kont qiegħed fil-kamra tiegħi u smajt li xatt ħabbat li mal-bib, jien kont bl-AirPods ġew id-nejja bin-noise cancelling. Naħseb li ħlomtu l-bib ħabbat. Imma dik interessanti ta' ġifieri għaddej fuq għax. Talla, ma tmur imkien men. Ma forsi għalissa u għat t-trenja eżjed. Ma hija diffiċli. Għax tisma' l-istejjer ta' ħaddieħor ġifieri. Fakja moħħok minn fuq għal-ħaġa. Għetlek mux ħanerġa nagħmilha ma fucking għalla. Dika torik li aħna it's not just the physical body li you are more than your physical body. Fil-fatt hija mantra li tajt. Meta ħriġ minn tħassejtek jiereġ. Ija, mela, żgur, ħassejtni. Ħantik il-feeling. Kont wiċċi l-isfel. Ħantik il-feeling. Ħassejtni naqal dari, kont wiċċi l-isfel, ħassejtni naqal dari. Jien ħassejt jisu xi ħadd neħħel li żar minn fuq. Istja, all right. Le, mhux hekk ħassejt. Letteralment jisu xi ħadd qabad hekk xlub. Le, jiena bdejt nara kollox blu. Blu fil-vjola. Blu fil-vjola, isu ħafna sejjer kollox
Isu glitch najlu jenqsu kollox. Ma tarax ċar. Le, xċar, xej. Imma tara affarijiet. Tara, għaraft li l-nifsi riqet, għaraft. Rajt li hekk minn hawnhekk xin norqod hekk l-qara. Ġifieri u s-sodda. Interessanti. Imma tal-bliħ banana sil-ħaġa. Tifqalek moħħok. Mela, l-event għanna għat-terti. Ija, l-event għat-terti. Nħedġukom tmorru għax fit-terti ħankun hemm jiena, ġifieri ħanniġi. Ejja, fl-aħħar ġej darba. Ejwa, issa jiena taf li ma nħobbx immur dal-affarijiet, ħabba l-hitchhiker effect u affarijiet oħra. Imma ifimni, jekk ma tirnexxix, dejjem għamilt meditation, ġifieri titlef xejn żgur. Issa qiegħed kalm minn dwet noħodha l-pirmli u hekk tipo differenti l-ħaġa jisni. Issa sirna sponsors ta' xurxin. Sponsors ta' xurxin. Disa ġebat kull wieħed jedna. Ne, jiri iktar, 10 jien. Inta 10, jien 9. Tal-ostja. Ma, nikkonkludu, nirringrazzjaw l-sponsors tagħna, Tashmoon Caterers, Trio2 Motors u il-patrickprince.com. Grazzi tal-li segwejtuna u nispera li sibtu interessanti. Thank you, Keith. Thank you. Grazzi l-Mirko wara l-kwinti bħal dejjem. Għax ħafna xogħol. Ejwa. Nġalu ħidej nara. Grazzi u narakom, guys. Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common vow. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish.